Gvern Laburista ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed jagħti mingħajr ħlas mill-ispiżeriji il-morning after pill, il-contraceptive pill u l-intrauterine device lin nisa f'pajjiżna u anke jqassam prodotti tal-menstruazzjoni fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex. Dan tħabbar propju mill-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Attard waqt il-programm Espresso fuq One fejn hawnhekk hija ħabbret ukoll proposta importanti oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Dan il-gvern kien jagħmel l-screening tas-sider minn 50 sena lem u dik nistgħu inħabbru li jekk il-poplu Malti Wawċi jagħtina l-fiduċja ser titnaqqas l-età għal 45 sena. Hawnhekk Dr. Attard qalet kif Gvern Laburista minn dejjem emmen fil-mara u dan jixduh il-bosta miżuri li nieda fis-snin li għaddew. Fil-programm Espresso tkellmet ukoll il-President ta' Nisa Laburisti Nikita Alamango li laqgħet dawn il-proposti u qalet kif il-fera tan-nisa fih dan il-Partit Laburista ilha żmien twil taħdem sabiex dawn l-inċentivi ikunu introdotti fil-pajjiż. U nemmen li s-saħħa sesswali wkoll għandna bżonn nitkellmu fuqha, għandna bżonn tiġi diskussa, għandna bżonn nqajmu awareness u iva l-aħħar pass li forsi kien imissna nagħmlu bħala partit fil-gvern huwa li ninċentivaw in-nies billi nagħtu ċertu prodotti li huma b'xejn.